Kibritilhom rashom, il-Partit Laburista m'għadux tan-nies, kienu vili magħna. Jien mhux ħanivvota iżjed sakemm ikun hemm Robert Prim. Huma dawn uħud mill-mijiet ta' kummenti li rċieva x-xandar u issa ekspedina ewlenija fil-magna propagandistika tal-Labor għal snin twal Emanuel Kuxkieri wara illi l-programm tiegħu linja diretta twaqqaf ħesrem għad-diżappunt ta' bosta segwaċi Laburisti. Filmat imxandar fuq il-paġna ta' Facebook personali tiegħu Kuxkieri konferma li huwa tkeċċa minn fuq ir-radju ta' One mill-amministrazzjoni Laburista fil-waqt li insista illi id-deċiżjoni li hu jitwarrab ma kien ġejja minn sieħbu Jason Micallef illi s'issa għadu chairman tal-One u lanqas kienet ġejja minn Clint Bajjada illi preżentament qed imexxi One Radio. Dan fil-waqt li f'xandira li damet aktar minn siegħa u nofs imxandra minn barra l-binja tas-Super One, Manuel Kuxkieri rringrazzja lill-ex leaders tal-Labor Alfred Santu Joseph Muscat, iżda njora lil Robert Abela. Bosta kummentaw kemm jinsabu rrabjati għal mod kif ġie trattat Kuxkieri u nsistow illi s-solt minn għandhom waqt il-maratoni ġbir ta' fondi bris il-Partit tal-Labor mhux se jaraw aktar. Intant, il-kriżi evidenti fl-eruq Laburisti komplet turi snina wara illi l-ex Ministru Laburista Joe Brincat fuq ir-radju tal-One insista u appella biex tinstab soluzzjoni fil-waqt li sejjaħ għar-responsabilità fost il-Laburisti.